Dan il-presepju tal-miliet għandu kważi 50 sena u llum huwa wieħed mill-presepji favoriti ta' John de Princat. John ilu jaħdem fir-razzett tal-Gvern tal-Ammiri għal dawn l-aħħar 30 sena u llum għandu 47 sena. Kull sena jiġi organizzat villaġġ tal-miliet fl-Ammiri u sem John hu li jiġbor u jtella wirja tal-presepji u miegħu tkellimna dwar il-presepji li ħejja, fosthom dan il-presepju antik tal-mużew. Da għandu 45 sena żgur dak, minn tal-inqas. Għax minn tajju li kien għadu żgħir. Kien qalaw. Daka mort nisbarazzaw dar u kien jagħtem għall imbarazz u dak għatlu tlubat ngħidlu dilettant u hekk għalli mela ħudu. Għatlu għalli ħudu, għalli b'xortik. Direk ma ħaddux għal-rimi kien ikun. Fis-sempliċità tiegħu dan il-presepju hu simili għal dawk illi għadhom tal-lum jitqasmu mis-soċji tal-mużew lit-tfal. Xogħol ieħor għall-qalb John u dan il-presepju magħmul minn zokk ta' ħarruba. Da konti qed niġġaqal pil-kampanja jekk boldi ħriġna da. U insertajtu għad naħseb dan u dawwar minnhom u eċ minnaw u ventajtu presepju. Inti fhem, kien boldi għal l-imbarazz l-imbarazz tar-raba hekk tal-għalijux. Imma fil-wirja li tellet fl-Ammiri hemm presepji oħra magħmulin minn kull oġġett li wieħed jista' jimmaġina: ħġieġ, larenġ nixef, għadam tal-ħawħ, skuk u qara twil. Jiena nħoss ħafna, ngħid għalija personali, meta nara xi presepju fuq xi bankina jew hekk li jkun għarrimi. Għax il-bniedem ma japprezzax ix-xogħol li jkun fih u l-apprezzament tiegħu. Fl-Ammiri żgur mhux forsi l-ispirtu tal-miliet jinħass forsi xi ftit iktar minħabba l-preżenza ta' numru mdaqqas ta' ċrief.